Wara l-approvazzjoni tal-proġett għal-bini tal-kumpless sportiv fl-Università ta' Malta se jiskatta l-proċess tat-tenders sabiex kmieni s-sena d-dieħla jibda x-xogħol tal-kostruzzjoni. Il-proġett mistenni jitlesta qabel il-logħob tal-pajjiżi żgħar fl-2023. F'dan il-kumpless l-Università se toffri edukazzjoni fiżika aktar holistika u ssaħħaħ ir-riċerka fis-settur sportiv. Dan se jkollu trakka tal-atletika daqs dik tal-marsa, ground tal-futbol u anke korts tal-squash. Il-perit inkarigat minn dan il-proġett, Christopher Spiteri, spjega ma' One News l-investiment li se jsir f'dan il-proġett. Il-proġett innifsu ħajkun fih facilities għal-riċerka fl-sports, voldri anki f'dak il-qasam huwa importanti għall-Università. Taħt it-trakka se jinbena parkeġġ għal aktar minn 1000 karozza. Il-kalkoli tagħna huwa li ħajswa qrib il-25 miljun li 10 miljuni minnhom ġejjin minħata l-Planning Authority għal-car park. Ir-rettur tal-Università, il-professur Alfred Vella, għalli dan il-kumpless ilu mixtieq mill-Università sabiex tkun tista' toffri programm edukattiv aħjar fl-isport. Kwalunkwe università importanti għandha l-sporting facilities tagħha parti integrali mill-infrastruttura tagħha. Studenti kultant jażlu li jmorru jistudjaw f'università flok foħra, ibbażat anki fuq kemm huma attrezzati fl-isport. Jiġifieri aħna verament konna qegħdin nistennew dan l-iżvilupp ħalli nerġa' ngħid inkunu nistgħu nagħtu lill-istudenti tagħna dak li jixirqilhom. Dan il-proġett se jwassal ukoll biex l-isport jittieħed b'aktar serjetà u bħala professjoni. Irrid ngħid ukoll illi dan l-iżvilupp jaqbel ukoll mal-miri tagħna aktar ampi fejn nejnu u nissapportjaw l-studenti atleti li jkunu ġejjin mill-iskejjel sekondari ħalli meta jiġu fis-sixth form fl-ewwel xogħol fejn jaqalgħu daqqa normalment l-isfel u jabbandunaw l-isport biex jiffokaw fuq l-istudji. U dina ma rridux tkompli ssir u ħadna passi biex propju inħajruhom u nħeġġuhom u nagħmlu ilhom iktar faċli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.